Hello tfal! Ġesu jispjega lil Pietru u lilna li għandna nafru lil xulxin mill-qalb. F'din il-parabola huwa jurina kemm kbira l-ħnina ta' Alla permezz ta' re li ħafer id-dejn u ħeles mill-iskjavitu lil wieħed mill-qaddejja tiegħu. Id-dejn tant kien kbir li lanqas li kieku l-qaddej kellu jaħdem sa ma jmut ma kien iħallsu kollu. Sfortunatament dan l-iskjav li r-re kien ħafrillu ħafna minflok ma wara l-istess ħnina tefa' fil-ħabs lil wieħed minn sħabu li kellu jagħtih ħafna u ħafna inqas flus milli hu kellu jagħti lir-re. Ġesu kompla billi qal li r-re rrabja meta sar jaf ġara għal istenna li dan l-iskjav jaħfer bħalu. Hekk ukoll Alla jistenna li Pietru u li aħna għandna naħfru u nuru ħnina bla qis kif Alla juri lejna. Qabel ma nibdew il-prayer space, ejjew niftakru li Alla jinsab viċin tagħna l-ħin kollu. Il-prayer space li ser nagħmlu llum jisimha Maħsulin u għalija għandna bżonn biċċa karta, markers u bawl mimlija bl-ilma. Xi kultant in-nies jgħidulna u jagħmlulna affarijiet li jweġġawna bihom. Ibda billi tieħu ftit ħin biex taħseb dwar xi persuna li tixtieq taħfilha jew taħfillu. Bil-marker ikteb fuq il-karta il-kelma maħfurin. Issa poġġi din il-karta ġol ilma u waqt li tara l-kliem jisparixxi, ħaseb dwar kif tħossok meta jaħfrulek u meta taħfer. Irringrazzja lil Alla li jaħfirlek kollox u tolbu jgħinek taħfer b'mod ħieles lil dawk li weġġawk bi kliemhom jew b'emilhom. Insemmilkom tfal, nerġgħu niltaqgħu, bye!